L-ewwel ta' Mejju, San Giuseppe ħaddiem. Ir-relazzjoni speċjali ta' San Giuseppe mal-ħaddiema mhix xi ħaġa ġdida, kienet ilha tinstema' fid-dokumenti uffiċjali tal-Knisja. Ix-xogħol tal-bniedem il-Knisja mhux biss tbierku imma wkoll tinteressa ruħha ħafna fih. Kien hemm żmien meta l-ewwel ta' Mejju, jum ix-xogħol, kien okkażjoni għal xi gruppi biex jiżiraw mibeda u vjolenza taħt il-pretest biex jinkisbu jew ifakkru id-drittijiet tal-ħaddiema. Fl-1899 il-Papa Iljun 13 kien talab lil ħaddiema iżommu l-San Giuseppe bħala protettur u mudell tagħhom u xtaqhom ifittxu li jtejbu mhux biss l-affarijiet materjali iżda wkoll dawk spiritwali. Fl-1891 l-istess Papa kiteb il-famuża enċiklika Regnum Novarum li fiha iddefenda bil-qawwa id-dinjità, in-nobiltà u d-drittijiet tal-ħaddiem. Fi żmienu is-soċjetà kienet maqsuma bil-ikraħ fi tnejn, il-klassi tal-għolja li għalkemm żgħira fin-numru kienet kbira fil-privileġġi u qawwija fis-seta' u l-klassi tal-ħaddiema li kienet tassew kbira fil-att iżda bla qawwa, makusa u maħqura. Il-Papa wera kif il-ħaddiema seta' jkollhom id-drittijiet tagħhom bla ma l-oħrajn jitilfu drittijiethom. Il-Papa Benedittu 15 kien poġġa quddiem il-ħaddiema lil San Giuseppe biex ikun għalihom ta' gwida, ta' eżempju u biex jonorawh bħala il-patrun tagħhom fis-sema. Il-Papa Piju 11 fil-kwadraġeżimu anno fisser kif il-problemi soċjali m'għandhomx jiġu maħlula b'ideoloġija li tbiet minn Alla, iżda b'mod ibbażat fuq il-prinċipji nsara. L-ordni ekonomika u l-ordni soċjali m'għandhomx jiġu mifruda mill-ordni morali u għalhekk il-Knisja għandha mhix biss id-dritt imma wkoll id-dmir li titkellem. Niftakru li fi żmien dan il-Papa il-komuniżmu ateju kien daħal sewwa fl-Ewropa. Għalhekk il-Papa għażel lil ħaddiem ta' Nażaret il-Mastru Daxxa Giuseppi bħala il-patrun tal-ħaddiema. Imbagħad il-Papa Piju 12 fl-ewwel ta' Mejju tas-sena 1955 fl-udjenza pubblika fil-Pjazza tal-Vatikan li kienet fgata bil-ħaddiema fosthom tal-Assoċjazzjoni Kattolika tal-Ħaddiema Taljani iddikjara l-ewwel ta' Mejju bħala l-festa ta' San Giuseppe ħaddiem biex isaħħaħ ir-relazzjoni li kienet teżisti bejn San Giuseppe u l-ħaddiema u biex juri wkoll l-interess kbir li l-Knisja tieħu fil-ħaddiema tad-dinja kollha u li fiha għandhom isibu raj, difensur u missier. Il-ħaddiema laqgħu dan bil-ferħ, b'entużjażmu u b'ċabċib kbir. San Giuseppe ġie magħżul biex ikun il-patrun tal-ħaddiema, mhux biss għax kien jaqla il-ħobżna ta' kuljum bix-xogħol ta' jdejh u bla araq ta' ġbinu, iżda wkoll għax fl-istess waqt kellu jieħu ħsieb u jmantni lil Ġesu u lil Madonna. Il-ħaddiem għandu jimita lil San Giuseppe mhux biss li jaħdem bl-onestà, iżda wkoll li jrabbi l-familja tiegħu skont il-qalb ta' Alla u jieħu x-xogħol bħala mezz ta' salvazzjoni. Il-Martiroloġju Ruman jiddeskrivi n-natura tal-festa tal-lum b'dawn il-kelmiet. Illum issir it-tifkira ta' San Giuseppe ħaddiem li bħala Mastru Daxxa f'Nażaret ipprovda għal ħtiġijiet ta' Ġesu u ta' Marija bix-xogħol tiegħu u anki kien strumentali biex l-iben ta' Alla magħmul bniedem jidħol fil-ħajja tax-xogħol tal-bniedem. Għalhekk il-ġurnata li fiha jum ix-xogħol huwa mfakkar f'ħafna pajjiżi il-ħaddiema nsara iqimu lil dan il-qaddis bħala eżempju u protettur tagħhom. Il-Papa Piju 11 fl-enċiklika Divini Redemptoris ta' 18 ta' Marzu tal-1937 li fiha għażel lil ħaddiem ta' Nażaret bħala patrun fil-ġlieda kontra l-komuniżmu ta' bla Alla kiteb:
San Giuseppe kien jappartieni il-klassi tal-ħaddiema u refa t-toqol tal-faqar għalih u għal-familja mqazza. F'ħajja ta' qadi fidila tad-dmirijiet ta' kuljum u ħalla eżempju għal dawk kollha li jaqalgħu ħobshom bit-ħabbrik ta' jdejhom. Fl-iskrittura fil-ktieb ta' Bin Sirak kapitlu 3 versi minn 17 sa 20 insibu dan li ġej. Ibni, kun ġwejjed fix-xogħol li tagħmel u tkun maħbub aktar minn wieħed milquh min-nies. Akbar mint, aktar għandek iċċekken ruħek u issib grazzja quddiem il-mulej. Ħafna huma l-imkabbrin u l-imsebħin imma l-mulej jikxef lill-lumli il-misteri tiegħu. Għax kbira hi s-seta tal-mulej, imma hu imsebbaħ minn nies umli. Qari mill-Kostituzzjoni Pastorali tal-Konċilju Vatikan II fuq il-Knisja fi żminijiet tal-lum. Il-bniedem sew waħdu, sew flimkien ma' oħrajn, dejjem tħabat u fittex biex ikollu kondizzjonijiet aħjar għal ħajja. Dan it-ħabrik bla tarf, jekk aħna nħarsu lejh fih innifsu, jaqbel sewwa mal-pjan ta' Alla kif jaf kull nisrani. Meta Alla ħalaq il-bniedem xbija tiegħu ordnalu biex jaħkem fuq l-art b'kull ma fiha, imexxi d-dinja fis-sewwa u bil-qdusija u jorbot lilu nnifsu u l-ħolqien kollu ma' Alla li hu għandu jarfu bħala s-sit li ħalaq kollox. Bekk jiġri li permezz tal-ħakma tal-bniedem fuq il-ħlejjaq kollha l-isem ta' Alla jkun tal-għaġeq fl-art kollha. Din l-ordni kien mod lil bniedem għal kull xorta ta' ħidma li jagħmel kuljum, għax sew l-irġiel, sew in-nisa meta jitħabtu għall-għejxin tagħhom u tal-familja bil-ħsieb li jaqdu dmirhom lejn is-soċjetà kif imiss, għandhom il-jed kollu biex jifmu li bil-ħidma tagħhom qegħdin jissuktaw l-opra tal-ħallieq, ifittxu ir-risq ta' ħuthom il-bnedmin u bit-ħabrik personali tagħhom jagħtu semhom biex il-pjan ta' Alla iseħħ fl-istorja. Mela ma jaħsbux l-insara li l-opri tad-den u l-ħila tal-bniedem ma għandhomx jaqsmu mal-qawwa ta' Alla, anqas ma jqisu lil bniedem bħalli kieku kien xi rival ta' Alla, mhux biss, imma aktar imisshom idaħluha f'moħħhom li r-rebħiet tal-bniedem huma xhieda tal-kobor ta' Alla li jinkisbu skont il-pjan għoli tal-ħallieq. Dan kollu jurina li l-messaġġ nisrani ma hu ta' ebda xkiel għal bniedem biex jibni d-dinja, anqas ma jġelu jneħħi minn ħsiebu il-ġid tal-proxmu, anzi jorbtu iżjed biex jagħmel dawn il-ħwejjeġ bħala dmiru. U int, qed tagħmel mill-aħjar biex iġġib ruħek quddiem Alla bħala bniedem li għadda mill-prova, bħala ħaddiem li m'għandux mniex jistħi li jxandar bir-reqqa il-kelma tal-verità. Talba lil San Giuseppe tal-Papa San Piju 10. Glorjuż San Giuseppe, xempju ta' dawk kollha li jgħaddu ħajjithom fix-xogħol, aqla lil grazzja li naħdem skont il-kuxjenza billi nippreferi dmirijieti għal gosti tiegħi, li bil-ferħ u bi gratitudni nistmaħ bħala unur li nuża id-doni li tani Alla u nipperfezzjonhom bix-xogħol tiegħi, li naħdem b'metodu fil-paċi, bil-moderazzjoni u bil-paċenzja, mingħajr qatt ma niskarta x-xogħol minħabba lejja jew id-diffikultajiet. Fuq kollox li naħdem b'intenzjoni retta u b'diżinteress, billi nġib kontinwament quddiem għajnejja il-mewt u il-kont li jiena rrid nagħti ta' żmien mitluf, tad-doni li ma ħaddimx u tal-ġid li stajt nagħmel u m'għamilx, kif ukoll ta' kull vana glorja li nieħu meta nirnexxi li ġġib tant ħsara fix-xogħol magħmul għal Alla. Amen.